Il-Ministeru tal-Finanzi fi stqarrija li ħareġ ikkonferma li għadu qed jaħdem fuq id-dettalji tal-pjan ta' ristrutturar tal-Air Malta. Skont il-Ministeru tal-Finanzi l-awtoritajiet Maltin qed jagħmlu l-aħħar reviżjonijiet tal-pjan qabel ma jintbagħat lill-Kummissjoni Ewropea. F'rapport fis-Sunday Times ta' 8 ta' Mejju l-Gvern kien ikkonferma li fil-jiem ta' wara kellu jippreżenta r-rapport finali lill-Kummissjoni Ewropea. Xi ħaġa li ma ġratx għaliex ir-rapport li ntbagħat lill-Kummissjoni Ewropea ma kienx konformi mal-istandards mitluba mill-Kummissjoni. U dan kif żvelat mill-kelliem ewlien laburista Carmen Uvella fil-programm Disset. Jien nistaqsi lill-Gvern jekk l-Ewropa għandix proposta diċenti fuq ix-qed taħdem hi. Għax jiena l-informazzjoni li għandi illi dad-delay ġej mhux min-naħa tal-Ewropej, dad-delay ġej min-naħa tagħna għax ma bagħtniex il-proposta in its right form. Dwar din id-dikjarazzjoni il-Kummissarju Ewropew Malti John Dalli qal li kieku l-Kummissjoni Ewropea kellha bbażi ta' ristrutturar li jrid isir fl-Air Malta kieku d-deċiżjonijiet kienu jittieħdu. Il-fatt li ma tieħdux deċiżjoni, again, hija għaliex ma naħsibx li għandu qudiemu bażi tajba ta' ristrutturizzazzjoni ta' tissir, għax kieku joħdu għad-deċiżjoni. Fis-qarrija maħruġa b'reazzjoni għal kummenti ta' John Dalli fil-programm Inkontri ta' Joe Grima, Tonio Fenek qal li l-Gvern qatt ma qal li l-Kummissjoni Ewropea kienet qed tonqos milli titratta l-applikazzjoni li għandha qudiemha dwar l-Air Malta.